Għal-ħabta ta' 6:45 ta' 2 filgħodu pajjiżna esperjenza xena mhux tas-soltu fis-sema, b'dawl u ħoss qawwi li ntlemaħ minn diversi nħawi, partikolarment fin-naħa tal-punent minn nofsinhar sa' Għawdex li ġew ikkawżati minn oġġett li ma kienx identifikat mill-ewwel. Għal dan il-għan One News tkellem mad-direttur tat-Taqsima Spazjali fiħdan Xjenza Malta, Dr. James Catania, li spjegalna kif dak ir-reġistrat kien riżultat ta' fdalijiet ta' rocket minn missjoni spazjali Ċiniża appena daħal fl-atmosfera dinjija. Catania qalilna li r-rocket kien ippjanat li jidħol lura fid-dinja bħala parti minn esperiment suċċess fl-ispazju u pajjiżna kien fost numru żgħir ta' pajjiżi fejn der dan il-fenomenu fis-sema. U tenna li l-ħoss qawwi qisu splużjoni u d-dawl kienu biss riżultat ta' pressa ta' arja e kif ir-rocket beda jiddiżintegra fl-arja. Fatt, l-esplużjoni li tinstema' huwa pressi dan ikun tant ġej veloċità. Illi l-arja qudiemu tikkompressa u jagħmel dak li jgħidulu sonic boom. Jiġifieri da tisma' letteralment splużjoni imma kull mi ġast pressa ta' arja. U mbagħad ovvjament tara dak id-dawl meta l-biċċiet tal-ħadid ikunu qed jinħarqu fl-atmosfera. Jiġifieri da ma biss jinżel mal-art da jinħaraq kollox fl-atmosfera u nieżel. Jiġifieri dan huwa konfermat ukoll illi din kienet mistennija li tinżel. Li ma kienx mistenni huwa li letteralment tgħaddi minn fuq l-Italja sa Tripli. Jiġifieri dan aħna sibna wkoll li anke nies mill-Italja sal-fuq mir-Ruma Rawa u anke sa Tripli. Sa dan it-tant mal-mikrofonu ta' One News anke l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri ikkonferma li din is-sitwazzjoni m'kella xejn x'taqsam ma' xi konflitt minn pajjiżi barranin u għalhekk tenna li m'hemmx lok għal allarm. Meta wieħed jara dawk l-affarijiet f'dawn it-tip ta' żminijiet fejn hemm gwerra għaddejjin madwarna wieħed forsi l-ewwel ħaġa li tiġih f'moħħu hija li jinkwieta. Però minna l-verifiki tagħna jirriżulta anke wara l-komunikazzjoni li kelli anke ma' Xjenza Malta hija parti minn rocket li kien dieħel lura fis-sistema tagħna li allura der fuq Għawdex m'hemmx lok ta' allarm u f'dan l-istadju ma jidhirx laqas lok ta' xejn.